Suċċess kbir għal Festa Familja. Mijiet ta' persuni attendew għall-attività Festa Maltija organizzata mill-istazzjonijiet One biex bekk setgħu jiltaqgħu ma' bosta uċuħ li jisimgħu u jaraw fuq l-istazzjonijiet One. L-attività bdiet fis-6:30 u baqgħet sejra sa tard filgħaxija. Mary Spiteri flimkien ma' dawk preżenti tat tislima lil Perit Dom Mintoff li għadda għal ħajja ta' dejjem il-ġimgħa li għaddiet. Taw semhom fost l-aqwa talent lokali bħal grupp ta' Sfin Paul Kurmi Dancers kif ukoll il-Big Band Brothers li fil-jiem li għaddew għadhom kemm ħarġu CD album ġdid bl-isem Ftakar li hija CD mimlija mużika klassika Maltija. F'kunċert kbir ta' mhux anqas minn satejn fejn tkantaw madwar 20 kanzunetta Maltija, dan il-grupp ħoloq spettaklu kbir ġewwa l-Park Nazzjonali f'Taqali. Ma setax jonqos li l-ispettaklu ikun akkumpanjat minn ħafna ikel tradizzjonali Malti li kumplimenta l-atmosfera mill-isbaħ ta' din l-attività. One News tkellem ma' wħud min nies li attendew il-festa ta' One. Xidirlek mis-serata tal-lejla? Serata sabiħa ħafna u għaw entużjażmu kbir u jawgura tajjeb ħafna għall attivitajiet oħra li sa jkunu fil-futur qarib. U nawgura li kulħadd iħu pjaċir. Għaw atmosfera sabiħa ħafna, ikel xorb u għaw briju sabiħ ħafna. Proset l-organizzaturi kollha. Really terrific. I'm really enjoying myself. Very nice. Ħafna pjaċir, serata tal-familja. Sabiħa u ħafna. X'jidrilkom mis-serata tal-lejla? Għaw pjaċiru, fis-sens issa familja waħda, familja ta' One, għalhekk l-iskopu. Għaw kien hemm it-tiċ Malti hemm barra ħriġna narawh, għandna kemm ħadna l-ikel u issa nistennew il-Big Band Brothers u l-Mary Spiteri. Għal din l-attività attenda wkoll id-deputat mix-xejn Laburista Dr. Tony Abela.